It-tlieta filgħaxija waqt il-programm 903 fuq One, id-deputat Franco De Bono tkellem dwar il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Mela inti jista' jkollok partit tajjeb illi ilu 20 sena fil-gvern. U naqas li daħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. De Bono iddikjara li kien hemm reżistenza qawwija mill-klikka li ħakmet lil Partit Nazzjonalista biex il-liġi tal-finanzjament tal-partiti ma tidħolx f'pajjiżna. U l-Partit Nazzjonalista jien offrejtlu il-kontribut tiegħek biex isiru dawn l-affarijiet, però dejjem irreżistjaw għaliex. Għax il-klikka li ħakmet il-partit ħassitha medda. Il-klikka li ħakmet il-partit ma trix twessa tibqa' dejjem igranfata. Żied li wara 9 snin bħala Prim Ministru, Lawrence Gonzi baqa' ma daħħalx il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Bil-konsegwenza li issa Lawrence Gonzi ma jistax ikun kredibbli meta jgħid jekk ikun hemm gvern ieħor immexxi minnu tiddaħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Ħadd m'għadu jieħdu bis-serjetà. Tilef il-kredibilità u ħadd m'għadu jieħdu bis-serjetà. Franco De Bono fakkar ukoll li Lawrence Gonzi ma daħħalx lanqas il-liġi tal-whistleblower. Li partit fil-gvern, speċjalment li ilu ħafna fil-gvern, ma jgawdix. Għax partit li ilu fil-gvern inta ħadd iġġudikah bil-performance tiegħu mhux bil-proposti biss. U żgur għandek bir-rispett kollu. Ma tistax inti tiġi isu sebaħ dal-għodu u inti l-ewwel elezzjoni li se tikkontesta. Fi kliem De Bono, l-istituzzjonijiet taħt l-amministrazzjoni ta' Lawrence Gonzi jinsabu fuq stretcher. Għandna istituzzjonijiet fuq stretcher fuq il-kuritur qegħdin l-istituzzjonijiet. De Bono tkellem ukoll dwar l-istat li jinsab fih illum il-Partit Nazzjonalista. X'inhu l-Partit Nazzjonalista? Ishom qatta nies ġo problemi, iħokku dar xulxin biex jgħinu l-xulxin biex ma jerqux. Dak li spiċċaw kollha minn kontroversja l-oħra tajjeb allegazzjonijiet galor 5 snin sħaħ, il-Prim Ministru qatt ma qallhom erfgħu il-konsegwenzi temilkom. Fil-programm De Bono iddikjara li uffiċjal għoli tal-PBS kien preżenti f'laqgħa li huwa kellu mal-Prim Ministru u li matula Lawrence Gonzi kien qal l-istess De Bono li mhux qed jattakka biżżejjed lill-Partit Laburista. Jiena f'waħda mill-laqgħat li kelli mal-Prim Ministru, tajjeb kien hemm uffiċjal tal-PBS preżenti meta l-Prim Ministru qal li m'intix tattakka l-Labor biżżejjed. Kontatta di, però li maċ li kien hemm uffiċjal għoli tal-PBS preżenti għal dik il-laqgħa.